Tħabbret l-ewwel edizzjoni ta' Festa Annimali li se tittella l-ġimgħa 8 ta' Diċembru fil-Park Nazzjonali Malti f'Taqali. Festa Annimali inizjattiva bit-tema Tagħtini ċans ħudni d-dar li se tagħti opportunità lil dawk kollha li huma interessati biex jagħmlu dan il-pass koraġġjuż u jadottaw kelb qattus jew annimali ieħor li jkunu sfaw abbandonati u li bħalissa jinsabu fl-att santwarji tal-annimali lokali. Il-pubbliku se jkun jista' jikseb l-informazzjoni kollha meħtieġa minn diversi għaqdiet volontarji, veterinarji u professjonisti tal-annimali li se jkunu preżenti qabel ittieħed dan il-pass. Festa Annimali tibda mill-10 ta' filgħodu u toffri divertiment tal-familja kollha bi-stols tal-miliet, logħba tfal, wirjiet u post sigur fejn il-klieb ikunu jistgħu jilagħbu u jiltaqgħu ma' annimali oħrajn. Se jsiru wkoll numru ta' attivitajiet bħal bike ride bilan li jinġabru fondi għal dawn is-santwarji involuti u bekk ikompli jingħata servizz importanti ta' protezzjoni lill-annimali li jinġabru mill-voluntieri. F'dan ir-rigward tħabbar li l-Gvern se jkun qed jirdoppja s-somma miġbura mill-bike ride biex ikompli jgħin kif diġà jagħmel lil tali organizzazzjonijiet mhux governattivi. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġeja Sajt sostniet li l-għan aħħari jibqa' li l-ebda annimal ma jibqa' abbandonat u appellat lil kulħadd biex jattendi għall-attività. Jiena nappella biex għada 8 ta' Diċembru il-familji Maltin u Għawċin jiġu ġewwa Taqali sabiex niċċelebraw l-annimali waqt festa annimali. Din hija festa importanti ħafna li qed issir l-ewwel darba u permezz tagħha se nkunu qegħdin nippromovu l-ħarsien tal-annimali